F'pajjiżna qatt m'hawn l-ebda każ ta' coronavirus li ġie trasmess minn persuna għall-oħra. Iddikjara dan id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn fil-Parlament it-tlieta filgħaxija fi stqarrija ministerjali dwar il-miżuri li ħall-Gvern biex jilqa' l-coronavirus. Sa issa, f'Malta qatt m'għandna l-ebda każ ta' trasmissjoni tal-virus ġo Malta stess, ġifieri ġo l-komunità Maltija. Dan ifisser li sa issa m'hawn l-ebda persuna li ġie infettat bil-virus f'Malta. L-istqarrija tad-Deputat Prim Ministru bdiet tard wara li s-seduta parlamentari kellha tiġi sospiża x'il-Kap Nazzjonalista wasal tard. Xtaqt nitlob il-permess tal-Kamra, anka bil-permess tal-Viċi Prim Ministru jekk jistax jikkonċedi 2 minuti, il-Kap tal-Oppożizzjoni qiegħed wasal il-Furjana jekk hux possibbli nistennew 2 minutes bil-permess tal-Kamra sakemm ikun wasal il-Kap tal-Oppożizzjoni. Madankollu fl-intervent tiegħu huwa beda biex jilmenta li l-Prim Ministru ma kienx fil-Kamra. Nuri d-disappunt tiegħi illi għal darb'oħra il-Prim Ministru għażel illi fid-dawl ta' dak illi hija preokkupazzjoni nazzjonali għażel għal darb'oħra illi l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż ma jiġix u jindirizza huwa stess imprimis. Bid-Deputat Prim Ministru rrimarka li s-seduta kienet bdiet 40 minuta qabel u l-Prim Ministru kien preżenti fil-Kamra. Għadna kemm issuspendejna l-Kamra għax il-Kap tal-Oppożizzjoni kien għadu ma wasalx għax kien għadu x'imkien il-Flurjana. Issuspendejna l-Kamra. U issa ħajjejt li għax aħna għadna nistennew lilu. U dak il-ħin, il-Prim Ministru dak il-ħin hawn kien. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.